Xutewlini fil-kumpilazzjoni kontra l-eks konsilliera nazzjonalista Francine Farrugia dwar l-allegat frodi ta' iżjed minn 2.3 miljun euro minn fondi pubbliċi mill-Lemcast indika pattern speċifiku kif kienu qed jiġu trasferiti flejjes kbar fil-kontijiet bankarji tagħha u fis-sistema tar-Revolut. Jirriżulta li Farrugia li m'għadix tinżamm taħt arrest wara li tħallset id-depożitu ta' 50,000 euro bħala parti mill-kundizzjonijiet imposti fuqha għal ħelsien mill-arrest kienet tuża anke ismijiet ta' eks-impjegati tal-kulleġġ edukattiv biex l-ewwel tgħaddi l-flus fuqhom u wara l-kontijiet tagħha. Dan ħareġ minn xhieda li ta' tnejn filgħodu David Schranz, kap eżekuttiv ta' Dakar Software Systems, il-kumpanija responsabbli mill-immaniġġjar tas sistema tal-pagi fl-Lemcast. U spjega kif Farrugia kienet qed tuża ismijiet ta' nies li kienu diġà temmew l-impjieg tagħhom mal-Lemcast biex tingħata l-impressjoni li dawn kienu pagamenti leġittimi. Dan il-mod operattiv fl-allegat frodi multimiljonarju baqa' jseħħ anke fl-2024 minkejja li kien hemm bidliet ta' ismijiet fl-impjegati. Il-kawża kontra l-eks konsilliera nazzjonalista li f'dan il-perjodu kienet investit eluf kbar ta' proprjetajiet fil-ħanut li fetħet fis-siġġiewi u anke oġġetti ta' valur għoli f'ħajja ekstravaganti qed jinstema' quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello. Hi qed tiġi akkużata li wettqet dan il-frodi permezz ta' tranzazzjonijiet illegali mid-dipartiment fejn kienet impjegata bejn Settembru tal-2023 u Lulju li għadda. Schranz spjega kif Lemcast tipprovda lista ta' kontijiet bankarji suspettużi għalkemm il-Payroll Analysis Report ma jinkludix passi dettaljati ta' tranzazzjonijiet ta' meta u kif saru l-pagamenti. Madankollu saħaq kif is-sistema li tista' tiġi aċċessata minn kull persuna impjegata fl-amministrazzjoni tal-pagi iżżomm rekord ta' min jidħol fis-sistema. Skont ix-xhieda, il-kontijiet suspettużi kienu attivi bejn Settembru tal-2023 u Ġunju 2025 li fal xahrej partikolari li ma speċifikax liema. Xedet ukoll rappreżentanta tal-APS Bank Alison Farrugia li qalet li kien hemm 5 kontijiet attivi fi San Francine Farrugia li minnhom 4 nagħlqu. Il-każ se jkompli fit-22 Ottubru li ġej fejn mistennija jiġdu aktar persuni biex jitfgħu aktar dawl fuq l-allegat frodi.